Malta għandha tmien l-aktar passaport b'saħħtu fid-dinja. Għal sena oħra konsekuttiva, il-passaport Malti ġie klassifikat fost l-aqwa 10 passaporti l-aktar b'saħħithom fid-dinja. Dan anke ġie rrappurtat mis-sit tal-aħbarijiet internazzjonali CNN. Individwi passaport Malti jistgħu jivvjaġġaw lejn 185 pajjiż mingħajr ħtieġa ta' viża minn qabel. Dawn l-indiċi għal din is-sena ħarġu mill-Aġenzija Hanley & Partners. Flimkien ma' Malta fit-tmien post hemm l-Awstralja, il-Kanada, ir-Repubblika Ċeka u l-Greċja. Fl-ewwel post hemm il-Ġappun filwaqt li s-Sirja, l-Iraq u l-Afganistan huma meqjusa l-aktar 3 pajjiżi blar passaport. Fl-aħħar snin iċ-ċittadini Maltin beda jkollhom passaport ġdid mill-aktar sigur, b'elementi differenti ta' sigurtà li huma kemm viżibbli għall-għajnejn u oħrajn li għandek bżonn apparat forensiku biex tivverifika l-awtentiċità tad-dokument. Fl-aħħar xhur Identity Malta neddiet ukoll sistema online għall-appuntamenti biex wieħed ikun jista' jagħmel il-passaport. Fi żmien ta' rkupru mill-pandemija fejn is-settur turistiku kompla jżid fl-andament tiegħu, kienu bosta dawk li marru jġeddu u jagħmlu l-passaport. Identity Malta riċentament qalet li eluf irreġistraw fuq is-sistema online biex jagħmlu l-passaport.